Fl-isem tal-Missier u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżħut l-ewwel nett l-għodwa tajba, illum it-23 ta' Awwissu il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Rosa ta' Lima. Santa Rosa twildet f'Lima, il-Peru, fl-1586. Ispirata minn Santa Katarina ta' Siena, daħlet terzjarja Dominikana u mxiet il-qudiem ħafna fit-triq tal-penitenza u l-kontemplazzjoni mistika. Mietet fl-24 ta' Awwissu tal-1617. Kienet l-ewwel waħda li ġiet ikkanonizzata fil-kontinent Amerikan. Hija patruna tal-Amerika t'isfel u tal-Filippini. Nitolbu l-interċessjoni ta' Santa Rosa ta' Lima jew net tal-missjonarji Awċin f'dak il-pajjiż fil-Peru u Awċinu Maltin fil-Peru u fil-Latin Amerika u nitolbu biex il-mulej jibbierek il-Knisja tiegħu ħafna nisa u riġiel li bħal Santa Rosa ta' Lima jalmuna t-triq tal-qdusija bil-ħajja tagħhom. Ejjew fi skitt ta' qalbna nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lill-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa skont l-intenzjoni ta' persuna li tgħix fl-Awstralja. Nitolbu. U Alla, intajt il-grazzja lil Santa Rosa ta' Lima biex titkebbes b'imħabbtek u titbiet mid-dinja ħalli tgħix għalik biss f'ħajja tandima u ta' kejs. Bit-talb tagħha tina li fuq din l-art nimxu fit-triq li twassalna l-ħajja biex fis-sema nitaxqu bil-miġja ta' mħabbtek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti għal dak li għadu x'jaqsam mal-midja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-ġema tagħna biex ninaqdu miegħu, nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħasdu bħalli kieku il-midja ta' jum il-mulej orbot. U la jekk tkunu mnebħin mill-Ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi jitra ta' parsi minn għandna. Tħallux il-min iqarraq bikom b'ebda mod. Aħna għandna niżuħħaj dejjem il-Alla minħabba fikom. Ħuti maħbubin mill-mulej għaliex Alla għażilkom biex tkunu l-ewwel frott tal-fidwa bil-qdusija tal-Ispirtu Santu u bil-fidi fil-verità. Għal dan Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelu tagħna biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Mela ħuti, żommu ruħkom wifqa u sħaħ fit-tradizzjonijiet li jintom tallimtu sew bil-kelma u sew bl-ittra. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabna u tagħna il-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja iqawwilkom qalbkom u jsaħħaħkom f'kull emil u l-kelma it-tajba. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali mnajdu fl-imkien. Mulej, inti tarbilni u tarafni. Mulej, inti tarbilni u tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum. Inti taraf mill-bot ħsibijieti. Inti taraf il-mixja u bil-wafqin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa, ngħidu fl-imkien. Inti għadni anqas lis-sint il-kelma, meta int mulej tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqedli idejk fuqi.
l-erf tiegħek tal-għaġeb ma wassalx għalih. Oli wisq u ma nlaħħaqx miegħu ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u bil-femiet tal-qalb. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qed jitkellem qal: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tħallsu d-dieċmi fuq in-nanieħ u l-bużbies u l-kemmun u mbagħad talqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi, jiġifieri l-ġustizzja u l-ħniena u s-sinċerità. Dawn kien imiskom tagħmlu bla ma tħallu l-oħrajn barra. Ja mexxejja omja li ma tħallux namusa tgħaddi mill-passatur biex imbagħad tibilgħu ġemel. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra waqt li minn ġewwa ikunu mimlija bi frott is-ser u r-reba. Fariżew għama, it-tazza l-ewwel naddafa minn ġewwa biex imbagħad tkun nadifa minn barra wkoll. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Żgur li smajna kemm il-darba lil Ġesu fl-Evanġelju jidħol f'argument ħanejdu hekk ma' dawn il-kittieba u l-Fariżej. L-ewwel nett min kienu il-kittieba u l-Fariżej? Il-kittieba kienu speċi ta' nutara u xek dawk li jieħdu ħsieb id-dokumenti uffiċjali tal-poplu ta' Iżrael. Kienu iktar milli għandhom x'jaqsmu maċ-ċivil biex niftehmu ma ninsewx l-awtorità politika tal-pajjiż fi żmien Ġesu kienet ir-Rumani, kellhom iktar x'jaqsmu mat-Tempju, mhux hekk. Il-Fariżej kienu grupp ta' rġiel li jiltaqgħu flimkien u l-iktar ħaġa li tinteressahom kienet li jgħixu il-liġi fl-irqaqat tagħha, jkunu jgħixu f'perfezzjoni. Issa l-Lowt barra milli kellhom l-10 kmandamenti li jsejħula l-liġi tal-Alla, kellhom dik li jsejħula l-liġi ta' Mosè. Mosè kien beda jagħti xi liġijiet lill-poplu tal-Alla u ma' żminijiet baqgħu jiżdiedu magħhom. Xi wħud kienu importanti, xi wħud kienu inqas importanti, pereżempju din li smajna li semmilna Ġesu llum stess u x'hekk. Intom tħallsu d-dieċmi. Id-dieċmi jfisser wieħed minn kull 10. Kienet speċi ta' taxxa tat-Tempju u x'hekk li wieħed minn kull 10 li ddaħħal tħallas u x'hekk tagħti l-flus lit-Tempju. Mela tħallsu d-dieċmi fuq affarijiet ta' nżar bħal huma n-nanieħ u l-bużbies u l-kemmun u x'hekk. Imbagħad talqu għajnejkom għal dak li hu l-iktar importanti u Ġesu għalilna x'inhu l-iktar importanti ta' il-ġustizzja, il-ħniena u s-sinċerità. Tgħid Ġesu jista' jgħid l-istess għalina. Kemm nagħtu kasu miżisħuti dawn il-ġustizzja, il-ħniena u s-sinċerità. Ġesu qed jgħidilna ċaru tont li huma l-qalba u x'hekk tal-fidi nisranija. Ma nistax wieħed jimxi warajh bis-serjetà u ma jpoġġix fl-ewwel post il-ġustizzja, il-ħniena u s-sinċerità eżisħuti. U mbagħad ikompli jgħidilhom ja mexxejja omja mhux hekk. U ċuħ boħra intom tnatfu t-tazza minn barra mhux għat-tazza qed jgħidha. Jiġifieri għal ruħhom stess intom tinkwetaw ħafna kif tidru minn barra quddiem in-nies. Imbagħad xemm f'qalbkom il-ħmieġ tad-dnub dak ma tagħtux kasu. Eżisħuti, ejjew nitolbuh bil-qalb illum il-mulej jekk kemm
kemm toġobni dik il-kelma sinċerità tal-qalb. Dik is-sinċerità fil-fond ta' qalbna li jara Alla u jeżamina Alla biss. Nitolbuh il-Mulej jagħtina grazzja li nixtiequha dis-sinċerità, l-onestà mal-bnedmin u ma' Alla. Qegħdin ngħixu fi żmien li sfortunatament il-kultura komuni hija li ninkwitaw ħafna kif nidhru mal-oħrajn. Ma nħabbtux ħafna rasna li nkunu onesti ma kif nidhru minn barra. Kif jiġġudikana ħadd ieħor dak importanti ħafna. Però mbagħad ftit jimpurtana mhix sinċira. Ftit jimpurtana li kif jarana ħadd ieħor huwa l-verità. Eżis ħuti, hija l-verità dwarna. Allura jew nitolbuh il-Mulej illum li nibdew ninkwitaw iżjed kif jarana Alla. U ħafna inqas minn kif jarawna l-bnedmin, għax il-bnedmin illum itellewk sas-sema u l-għada jniżluk sal-art. U jekk inti jkollok l-Alla l-ewwel qabel kollox f'ħajtek, ma tix tagħtiha importanza kbira dil ħaġa eżis ħuti. Nitolbu ħalek bil-qalb il-Mulej li jagħtijilna dil-grazzja mhux hekk li nħallu lil qalbna mhux hekk tintela bih u ngħixu fis-sinċerità, fl-onestà, fil-ġustizzja u fuq kollox il-ħniena u l-imħabba tagħna lejn xulxin. Kjoġobkom il-qumu bil-wieqfa. Fl-istennija tal-Mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja, inresqu quddiem il-missier dawn it-talbiet tagħna aħna u intennu għal glorja ta' ismek Mulej ismana. Għal glorja ta' ismek Mulej ismana. Sabiex il-ministri tal-Knisja fil-qadi tal-poplu talla jagħmlu kollox għal glorja tal-isem qaddis tiegħu nitolbu għal glorja ta' ismek Mulej ismana. Sabiex il-valuri tal-ġustizzja u l-ħniena ikunu l-bażi ta' kull liġi fis-soċjetà nitolbu. Sabiex dawk kollha li huma maħqura jew strumentalizzati isibu fina faraġġ u ken nitolbu għal glorja ta' ismek Mulej ismana. Sabiex aħna wkoll fil-mod kif nitkellmu u nġibu ruħna nuru aħna nuru li aħna tassew insara u nitolbu għal glorja ta' ismek Mulej ismana. Ejja eżis ħuti l-ewwel nett insellmu lil ħutna kollha li jsegwu dil-quddiesa permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Niftakru l-ewwel nett fl-anzjani, fil-murda, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, u eżis ħuti niftakru f'dawk kollha li bħalissa għal xi raġuni jew oħra jħossu l-bżonn ta' talba speċjali. Ejjew fiskiet lil Mulej nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla li fl-inkarnazzjoni ta' ibnek irġajt ħabbibt lid-dinja miegħek, żommna fis-sliem miegħek u tħalli għattu xejn jifridna minnek bi Kristu siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan il-mawlud bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox.
il-qamulej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellejna fuq l-altar imqaddes tiegħek fit-tifkira ta' Santa Rosa ta' Lima, ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġiet ieħor ħliefek bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-salma ta' smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bijen terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu sirna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u intennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, nbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u hekk taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħennarina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Om Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Rosa ta' Lima u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna
u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti rid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem da dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem kien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu. Kunu jiswew lilna li se nibqgħu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubi tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. If you are
Ngħidulu grazzi bil-qalb eżisħuti lil Mulej għall-Ewkaristija li ċċelebrajna nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament mexxina bla qiegħda fit-triq tal-imħabba fuq l-eżempju ta' Santa Rosa ta' Lima u kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal jum ta' Kristu Ġesu ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna ta' Pilu, tana l-Maltiji, għaw f'darek ġejna aħna, għax inti tilqana. Madonna ta' Pilu,